F'dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, il-Partit Popolari Ewropew kiseb 25.6% tas-siġġijiet, 191 b'kollox. Warajh il-Partit tas-Soċjalisti u Demokratiċi b'19.3% tas-siġġijiet u 135 siġġu. Il-Partit Renew ġab 11.1% tas-siġġijiet li jfisser tnaqqis ta' 22 siġġu. Il-ħodor Ewropej ukoll naqsu l-ammont ta' siġġijiet fil-Parlament Ewropew, tnaqqis ta' 19 siġġu. Il-Partit Xellugi naqqas siġġu. Minn 373 miljun votant eliġibbli biex jivvotaw f'dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew madwar is-27 stat membru, kienu 185 miljun li tafaw il-vot tagħhom. Bir-riżultati miksuba il-Partit Popolari Ewropew rebaħ dawn l-elezzjonijiet u għalhekk jinsab f'pożizzjoni biex imexxi l-politika tal-Unjoni Ewropea fis-snin li ġejjin. Manfred Weber, il-kap tal-Partit Popolari Ewropew, għalli il-partit jirrappreżenta l-industrija, żoni rurali u wkoll il-bdiewa. F'dan ix-xenarju, waqt li l-Partit Popolari Ewropew jista' jerġa' jifforma koalizzjoni kbira ma' soċjalisti u liberali, jista' wkoll jinnegozja ħidma ma' partiti iktar lejn il-lemin. Bir-riżultati miksuba il-Partit taċ-ċentru xelluk tas-Soċjalisti u Demokratiċi baqa' stabbli waqt li Renew Europe tilef il-voti. Iż-żewġ gruppi li fil-Parlament Ewropew jinsabu fuq l-iktar parti tal-lemin, il-Konservattivi u Riformisti Ewropej u l-Identità u d-Demokrazija se jkollhom 131 siġġu u dan minn barra l-Partit Alternattiva l-Ġermanja li għandhom 15 siġġu u 10 tal-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban. F'dan ix-xenarju b'dawn ir-riżultati, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen għandha ċans li tgħaddi għat-tieni terminu f'din il-kariga. Fl-2019 kienet ġiet eletta b'voti mill-Partit Popolari Ewropew, is-Soċjalisti u Demokratiċi u Renew Europe. L-istess koalizzjoni tista' twassala biex tirbaħ maġġoranza oħra għax dawn it-tliet gruppi flimkien se jammontaw għal iktar minn 400 siġġu mis-720 fil-Parlament Ewropew. Madankollu l-vot għall kandidatura tagħha wieħed sigriet u għalhekk wieħed irid jara jekk il-membri kollha ta' dawn it-tliet gruppi jagħtuhiex l-appoġġ tagħhom.